5 familji li kienu milquta kawża ta' tiġrif ta' residenza fi Gwardamanġa laħqu ftehim barra mill-qorti mal-kuntrattur li kienet joħsib is-sit tal-kostruzzjoni ma' ġenb id-dar. Il-ftehim intlaħaq il-ġimgħa wara nofsinhar bil-kumpanija se tkun qed tagħmel tajjeb għal bini u tisbieħ mill-ġdid tal-appartamenti tagħhom u ż-żoni komuni. Kien lura fl-2019 meta partijiet mill-ħajt komuni ta' bejn is-sit tal-kostruzzjoni u d-dar fi triq Mimosa iġġarfu bil-konsegwenza li bosta familji spiċċaw bla saqaf fuq rashom. Il-familji kienu qed jiġu provduti b'akkomodazzjoni temporanja sakemm ikunu jistgħu jerġgħu jimxu lura fid-djarhom kif jiġu meqjusa siguri. L-ispejjeż kollha ġew imħallsa mill-kuntrattur. L-14 resident li sofrew il-ħsarat fl-appartament tagħhom kienu resqu protest ġudizzjarju kontra l-iżviluppatur flimkien mal-kumpanija tiegħu. Il-protest ġudizzjarju kien jgħid kif l-iżviluppatur taħt is-supervizjoni tal-Perit Jonathan Xkembri ħadmu b'negliġenza u ma osservawx ir-regoli meħtieġa tal-kostruzzjoni. Dan kien it-tielet inċident tal-kostruzzjoni li kien jinvolvi t-tiġrif ta' binja f'xarejn li seħħew lura fl-2019.